Il-Gvern ħabbar riforma fis-sistema tal-kumpilazzjonijiet u t-tneħħija tal-proċess tar-rinviji fil-qasam tal-ġustizzja kriminali, riforma li tnediet ukoll għal konsultazzjoni pubblika. Dan waqt konferenza tal-aħbarijiet bit-tema nwettqu flimkien indirizzata mill-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard u l-Imħallef Emeritu u Kummissarju tal-Liġijiet Antonio Mizzi. Fid-diskors tiegħu l-Imħallef Emeritu Antonio Mizzi spjega l-proposti ewlenin f'din ir-riforma li tassigura mhux biss li l-ġustizzja ssir u tidher li tissir imma wkoll li ssir fi żmien raġonevoli. Fost oħrajn semma kif dan id-dokument kompilazzjoni għandha tingħalaq fi żmien sena minn meta l-imputat jitressaq jew jidher għall-ewwel darba quddiem il-qorti. Iż-żmien qasir li aħna qed nipproponu huwa żmien fejn il-kumpilazzjoni jew qed nitkellmu fuq il-kumpilazzjoni tispiċċa fi spazju ta' terminu massimu ta' sena. Ma jfissirx li jekk il-kumpilazzjoni tispiċċa f'sitt xhur se tkun xi ħaġa gravi, anzi huwa awspikat illi letteralment il-rati tagħna ma joħdux iktar minn sena. Apparti minn hekk b'din ir-riforma l-prosekuzzjoni issa trid tmur il-qorti bil-provi u tippreżenthom fi żmien massimu ta' 70 ġurnata. Se jiġu wkoll emendati diversi artikoli tal-kodiċi biex numru ta' xhieda jkunu jistgħu jiġdu b'affidavit fil-kumpilazzjoni. Madankollu il-qorti xorta tista' tibda tisma' xhieda li jkunu jridu jistemaw viva voce mill-ewwel mingħajr limitazzjoni. Dan mingħajr ma toqgħod tistenna li jkunu ġew ippreżentati jew iddikjarati il-provi kollha tal-partijiet. Din ir-riforma tara wkoll it-tqanqil ta' kwistjonijiet kostituzzjonali u ta' drittijiet fundamentali ma jwafqux il-proċess ta' kumpilazzjoni. Illum jekk inti tagħmel kawża kostituzzjonali fuq punt, fuq kwalunkwe punt, il-kumpilazzjoni tirtieqaf. Il-dokument jgħid illi anki jekk wieħed jagħmel rikors kostituzzjonali, il-qorti xorta tibqa' tisma' il-kawżi. Tajdu li ma xiġri mill-kawżi meta mill-deċiżjoni tal-Qorti Kostituzzjonali. Meta tiddeċidi il-Qorti Kostituzzjonali, mbagħad wieħed irid jara quddiem min marret il-kawża u dik il-qorti tiddeċidi u tieħu proċess, tieħu l-valutazzjoni tas-sentenza. Intant din ir-riforma tara wkoll li l-proċedura tar-rinviju mill-qorti lill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali u lura tispiċċa. Dan hekk kif illum il-ġurnata l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali sar uffiċċju ta' prosekuzzjoni u bekk m'hemmx lok għalija. Din ir-riforma tara wkoll li jiġu implementati miżuri li jevitaw it-teħid ta' ħin tal-qorti minn formalitajiet, dan anke billi ma jkunx meħtieġ li l-maġistrat jiffirma kull paġna ta' kull dokument eżebit. Fid-diskors tiegħu l-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard spjega li l-proċess ta' riforma fil-ġustizzja huwa wieħed kontinwu u li dan il-Gvern taħ f'dawn l-aħħar snin bżidiet fir-riżorsi u bżidiet fin-nefqa bla preċedent. Dr. Attard żied jgħid li m'għandniex nibqgħu lura milli nwettqu riformi li qatt ma saru bħalhom qabel u bekk jiġu indirizzati l-problemi li ilhom wisq jiġu ignorati. Din hija riforma importanti ħafna fis-settur kriminali li se twassal biex ikun hemm aktar proċeduri effiċjenti fl-interess tas-soċjetà, fl-interess tal-vittmi u kif ukoll fl-interess tal-imputat. Dan id-dokument issa jinsab miftuħ għal konsultazzjoni pubblika sal-31 ta' Mejju li ġej.